Imrebbaħ mis-suċċessi tal-aħħar sentejn, il-Ministeru tal-Edukazzjoni reġa' fetaħ l-applikazzjonijiet għal Breakfast Club biex qabel l-iskola it-tfal ta' ġenituri li jaħdmu jkollhom provdut kolazzjon bnin fil-waqt li l-ġenituri ikunu jistgħu jerħula lejn il-post tax-xogħol rashom mistrieħa. Din is-sena ħatkun it-tielet sena fuq illi ħankun qed nimplementawha. F'daw is-sentejn u nofs kellna investiment ta' €1.5 miljun. Dal-investiment kien f'pagi tal-professjonisti illi kienu qed imexxu dan is-servizz flimkien ma' xiri ta' ikel u riżorsi oħrajn sabiex it-tfal ikun jistgħu jibbenefikaw minn dan is-servizz. Fl-ewwel sentejn u nofs ta' din l-inizjattiva kienu 5,800 l-istudenti li attendew. Is-servizz jingħata lil dawk it-tfal kollha li l-ġenituri tagħhom jaħdmu jew jistudjaw kif fissret Roslyn Vella, uffiċjal mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni. Nagħta l-ġenituri kien feedback pożittiv fis-sens li din hija struttura illi hija struttura ta' support għal familji illi jkunu qed jaħdmu jew qed jistudjaw. Allura qed issapportja l-ħajja tagħhom f'dak illi għandu x'jaqsam loġistika għall preparament ta' l-iskola u biex il-ġenituri jkunu jistgħu jmorru għax-xogħol tagħhom. L-istudenti wkoll jieħdu gost waqt dan il-ħin minkejja li jkollhom iqumu xi ftit iktar kmieni għall-iskola. Kellna feedback jiġifieri li t-tfal kienu ikunu looking forward jattendu għall-klabb għaliex qed jiltaqgħu ma' ħbieb tagħhom ukoll f'ambjenti informali qed jilagħbu, qed jieklu. Allura qisu bdew il-ġurnata tal-iskola f'ambjent daqsxejn iktar kalm. Vella stqarret li riċerka turi li l-Breakfast Club jissarraf ukoll f'benefiċċji oħra għaliex it-tfal jikkonċentraw iktar. Fuq kollox żiedet in-nota kif l-inizjattiva tal-Breakfast Club flimkien ma' dik taċ-Child Care b'xejn komplew jinċentivaw iktar nisa biex jislu fid-dinja tax-xogħol. Statistika maħruġa relatata mill-Jobs Plus bażikament intwera illi kien hemm żieda sostanzjali tan-nisa li ritornaw lura fil-ħajja tax-xogħol. Intant kull min jixtieq japplika għal Breakfast Club jista' jagħmel dan minn fuq is-sit tal-Ministeru tal-Edukazzjoni eduk.gov.mt.